Id-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone akkuża lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzoppardi li qed jaqsam il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. One News staqsa lil Schiavone dwar ritratt li ppubblika Jason Azzoppardi fuq il-profil tiegħu ta' Facebook bi 17 il-membru fil-Grupp Parlamentari li sejħilhom 17 l-eroj blu. Schiavone qal li b'dan ir-ritratt u blużu tal-kelma eroj, Jason Azzoppardi qed jipprova jifret il-partit bejn id-deputati ta' Busuttil li sejħilhom eroj u d-deputati l-oħra li ma jaqblux li Deli għandu jitneħħa minn kap tal-partit. Ma li b'xi mod timbra taqsam il-grupp parlamentari bħala eroj u forsi allura l-oħrajn huma villains, naħseb mhuwiex l-aħjar mod kif tista' tgħin f'sitwazzjoni li qed il-partit bħalissa. Schiavone huwa esponent ewlieni mill-fazzjoni ta' Delija li appoġġjah mill-mument li ħareġ jikkontesta l-kariga ta' kap. Min-naħa l-oħra Jason Azzoppardi u l-esponenti l-oħra mill-fazzjoni Busuttil għaddejjem bi ġlieda fil-miftuħ u wara l-bibien magħluqa biex jerġgħu jieħdu l-poter taħt idejhom. Dan għaliex ma jemnux li Delija huwa kredibbli biex imexxi l-Partit Nazzjonalista minħabba l-allegazzjonijiet li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.